Il-Pulizija arrestat 70 persuna li fl-aħħar jiem instabu f'pajjiżna b'mod irregolari f'ċirkostanzi li juru li kienu qegħdin f'Malta għal skop ta' xogħol mingħajr il-permessi u l-liċenzji neċessarji. Il-Pulizija qalet fi stqarrija li l-arresti saru waqt operazzjonijiet fejn komplit il-ħidma kontra għajxin u xogħol irregolari fil-pajjiż. L-operazzjonijiet saru fuq trasport pubbliku, vetturi li jġorru l-passiġġieri u anke siti ta' kostruzzjoni. Itqal il-barranin ġejjin mis-Sirja, in-Niġerja, in-Nepal, il-Kosta tal-Avorju, il-Ghana, il-Mali, il-Gambja, il-Niger, il-Yemen, il-Ġordan, il-Pakistan u l-Indja. Dawn issa qed jinżammu f'ċentru ta' detenzjoni sakemm issir il-koordinazzjoni biex jitkeċċew mill-pajjiż. Din il-ħidma saret f'koordinament ma' Jobs Plus u Identità waqt li assistu l-Pulizija kien hemm ukoll uffiċjali mill-Aġenzija għas-Servizzi ta' Detenzjoni. L-operazzjoni tingħaqad moħrajn simili fl-aħħar xhur mill-istess entitajiet governattivi.